Suicide miss, nużaw in-nifsejna, insejna. Ħajja bħalli l-wieħ ma nafux x'inhu mistrieħ u li narax ta' daw f'dan id-dlam. Tilab man-nar tinħarab u isma' widni tkarrab affer li dan id-dnub li m'għamilx fil-purgatorju ngħixu. Lalla tjibkux, xaten jitqu, purgatorju ngħixu. Nistennew bil-infern jirtodu, isma' f'kull kitba nittamaw, lebna ġenna u lebna raw, fil-purgatorju ngħixu. Aħseb dak li seta kien qabel ħakmu in-nirien u kif niftu għajnejna insejna fuċijietna inkasmin għax aħna trajna sajmin intalbu għal xewqat mitlufin dak li tajt inxejn kontra isma' talba tal-kontra u lejta f'kemm bagħtejt biex inlist fil-purgatorju ngħixu. Lalla tjibkux x'jaħten jitqu purgatorju ngħixu. Bil-infern jirtodu, isma' f'kull kitba nittamaw, lebna ġenna lebna raw, fil-purgatorju ngħixu. Ġewwa rokna